It's done. European Parliament just voted to approve the new College of Commissioners. Congratulations to Ursula and her new team. 370 vot favur u 282 kontra ġiet uffiċjalment approvata l-Kummissjoni Ewropea l-ġdida għal 5 snin li ġejjin. Dan il-vot tal-MPs ittieħed fi Strasburgu u minkejja li kien hemm bosta diverġenzi, il-Kummissjoni l-ġdida kisbet l-appoġġ tal-akbar gruppi politiċi. Dan ifisser ukoll il-Kummissarju Malti Glenn Mikallef ser ikun qiegħed jibda b'xogħol fuq is-settur illi natalu dak taż-żgħażagħ u l-isport. Wara l-vot finali l-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen u l-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola inaqdu f'konferenza tal-aħbarijiet konġunta fis-Sala Defni Caruana Galizja fejn flimkien indirizzaw il-ġurnalisti preżenti. Ursula von der Leyen saħqet li tinsab ferħana li l-Kummissjoni ġiet approvata għaliex issa tista' tibda l-ħidma sabiex l-Unjoni Ewropea tilqa' d-diffikultajiet u t-turbulenzi preżenti. Roberta Metsola min-naħa tagħha sostniet li tinsab grata lejn dawk kollha li kontribwixxew għall-approvazzjoni tal-Kummissjoni u li flimkien mal-Parlament kollu lesta sabiex tibda l-ħidma importanti mal-Kummissjoni. Net News kien preżenti għal din il-plenarja u tkellem ma' Roberta Metsola dwar l-importanza li l-ewwel darba ser ikun hemm kummissarju nkarigat mill-Mediterran u kif dan ser jimpatta lil pajjiżna b'mod partikolari. Importanti ħafna għalina xi ħaġa li aħna konna staqsejna bħala pajjiż li jkollna kummissarju għall-Mediterran. L-ewwel darba qatt ma kellna kummissarju għall-Mediterran. Xi fisser dan? Li jkollok xi ħadd inkarigat minn pajjiżi bħal tagħna, gżejjer li għandhom il-karatteristiċi speċifiċi tagħhom, l-immigrazzjoni, is-sigurtà, l-ambjent, il-kwalità tal-baħar ta' madwarna. Da kollu għalina huwa importanti, kien importanti u millum tibda l-ħidma. Il-ħidma tal-Kummissjoni issa tibda b'27 kummissarju ġdid, ħidma li sir tassigura li l-Unjoni Ewropea ssir aktar b'saħħitha. Matthew Polidano għal Net News minn Strasburgu.